Tlesta xogħol fit-triq il-ferrovija l-qadima, triq ewlenija bejn Birkirkara u Ħalbalzan li taqgħod 11 triq oħra u hija meqjusa bħala waħda mill-itwal toroq residenzjali f'pajjiżna. Ix-xogħol li sar ra lil din it-triq tinqala mill-qiegħ fejn saru 2 kilometri ta' servizzi u pajpijiet, tranġaw il-bankini u tħawlu siġar ġodda. F'konferenza tal-aħbarijiet f'din it-triq li issa għandha wiċċ ġdid, il-Ministru Ian Borch innota li triq il-ferrovija l-qadima hija waħda minn fost it-toroq li l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta wedet li se tirranġa fl-ewwel sena mit-twaqif tagħha. Waħda minn 290 triq li kuntrattajna u xiren minnhom illi ilhom li tlestew. Matul din l-ewwel sena ta' ħidma minn pjan ta' 7 snin fejn ħankunu qed nibdlu wiċċ il-pajjiż bi pjan ta' investiment bla preċedent ta' 700 miljun. Il-Kunsill Lokali stajtu tisma'hom ukoll kemm mhux biss huma kuntenti imma qed jammettu llum sena wara l-Kunsill Lokali kollha rispettivament mill-kulur politiku tagħhom illi mingħajr l-għajnuna tal-Gvern dawn it-toroq ma setgħu jsiru qatt. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Fredrika Zoppardi qal li l-Aġenzija qed tħares il-qudiem għal sena oħra ta' proġetti li jħallu marka pożittiva fil-ħajja tar-residenti. Innota wkoll il-kritika li saret tul din is-sena u tenna l-impenn tiegħu li tul is-sena li ġejja ikun hemm komunikazzjoni aħjar mal-kunsilli lokali u mal-pubbliku in ġenerali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.